Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta komplet timplementa bidliet bilan li s-servizzi tagħha jkunu aktar trasparenti u effiċjenti. Id-Deputy Chief Commercial Officer tal-Air Malta, Joseph Gallia, spjega kif il-passiġġieri li jivvjaġġaw kemm economy kif ukoll business se jingħataw tliet għażliet meta jibbukjaw il-vjaġġ tagħhom. Fl-ekonomi għandna is-Simplify dak li jkun qed jixtri biljett l-iktar prezz irħis imma jinkludi dejjem il-bagalja dik importanti li nsemmi li mal-Air Malta il-bagalja dejjem inkluża fil-prezz kif ukoll snack fuq l-ajruplan. Mbagħad għandek il-best value li available fuq il-website tagħna biss u għandek l-spoil yourself fejn għandek iktar flessibilità u iktar affarijiet li huma parti mill-prezz li qed tonfoq. Wara li f'Mejju li għadda l-Air Malta kienet tneħħiet il-prezzijiet speċjali għat-tfal dawn ukoll issa reġgħu kienu introdotti. Anki l-mod kif jitkejjel il-piż żejjed tal-bagalja se jinbidel. Minflok bil-kilo, il-passiġġier se jħallas ta' bagalja żejda. Qabel kien bil-weight, illum sar bil-pis. Qabel kellek 20 kilo, illum għandek bagalja waħda. Il-vantaġġu li meta inti għandek bżonn iżid dak li ħaġġor miegħek, dement li qiegħed fl-istess bagalja, il-prezz huwa ħafna irħas milli kien qabel. L-Air Malta bidlet ukoll l-istruttura tat-tariffi. Mill-ewwel ta' Settembru, n-numru ta' seats fuq kull titjira se jkunu offruti bi prezzijiet imnaqsa. Il-tariffi raħsu pratikament fuq ir-rotot kollha. Jekk nista' ngħidlek l-iktar tariff interessanti bħal eżempju Düsseldorf u Vienna naqsu ma' 27 euro one way. Dawn it-tibdiliet qed isiru fid-dawn li kull ma jmur il-Linja Nazzjonali tal-Ajru qed tkun iffaċċjata b'aktar kompetizzjoni u anke għaliex qed jafas iż-żmien li fih ir-riformi jridu jħallu ir-riżultati. Dan huma riflessjoni ta' dak li jixtiequ l-klijenti tagħna. Aħna nagħt 3 xhur nisservejjaw il-klijenti tagħna, nisservejjaw nies li jiġu fuq is-sit elettroniku tagħna, nitkellmu man-nies tagħna li huma in kuntatt kontinwu mal-passiġġieri, rajna x'qed jagħmlu airlines oħrajn u ġejna b'da tibdiliet li importanti li ħajatu iktar valur, ħajatu iktar flessibilità u iktar trasparenza fil-prezzijiet tagħna.